Ix-xjenza hija lodda li tkejjel tbassar u tindika t-temp. Dr. Ryan Vella, riċerkatur li jistudja t-temp u l-klima bbażat l-Iżvizzera għall TVM News li biex wieħed jifhem din it-tip ta' maltempata għandu jħares lejn il-livelli għolja tal-atmosfera bejn 9 u 16 kilometru l fuq minn rasna. F'dawn il-livelli jinsab il-jet stream, kurrent ta' arja veloċi ħafna li jmexxu l-arja mill-punent lejn il-vant. Dawn il-kurrenti jiffurmaw minħabba l-kontrast fit-temperaturi bejn l-arja kisħa polari u l-arja iżjed sħuna tropikali. Dr. Vella jiddeskrivi l-maltempata Harry b'żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni ovvjament li lejn il-beach ta' Malta kellna il-maltempata Harry ġifieri sistema ta' pressjoni baxxa ċiklun li qed idur kontra l-alloġġ. U kif semmejt qabel għandna pressjoni għolja fuq il-Balkani fejn qed iddur hija antiċiklun fejn qed iddur favur l-alloġġ. U Malta nsertat letteralment kulutur bejn dawn iż-żewġ pressjoni li huma sistemi ta' pressjoni differenti li wassal għal rieħ li huwa veloċi ħafna. It-tieni raġuni hija li peress li r-rieħ kien ġej bażikament mhix lok, ir-rieħ kien ġej minn fuq medda kbira ta' baħar jiġri qed nitkellmu fuq mijiet ta' kilometri, allura bekk ir-rieħ żamm ħafna mill-enerġija tiegħu, allura meta ħabba fuq Malta żamm dik l-enerġija u r-rieħ baqa' b'saħħtu sakemm wasal fuq il-Gżejjer Maltin. Meta mpoġġu dawn il-maltempati f'kuntest, Dr. Vella qal li dawn mhumiex daqshekk rari. Wieħed mill-ingredjent prinċipali ta' dawn il-maltempati hija fil-verità it-temperatura tal-baħar. U qed naraw li l-Baħar Mediterran iktar ma jgħaddi żmien iktar qed jisħon, pereżempju bħalissa qiegħed il fuq mill-medja ta' Jannar. Allura statistikament wieħed jistenna li dawn tip ta' maltempati ħajbdew ikunu iktar frekwenti u iktar b'saħħithom ukoll. Kull bidu għandu tmiem. Il-maltempata ta' rieħ veloċi, Harry, issa battitsew u l-forza ta' rieħ sa 3 filgħaxija tinżel bejn forza 4 u 5 matul il-lejl. Għal daqstant sistemi ta' arja pjuttost instabbli mixja viċin il-Gżejjer Maltin mill-biċ u bekk jidħol ċans tajjeb ta' xita iżolata bir-rat u s-silġ matul il-lejl sal-4 kmieni filgħodu.